Il-President ta' Repubblika ta' Malta ħatret l-avukat Jana Mikallef Stafraċ bħala maġistrat. Mikallef Stafraċ hija tielet ġudikant li għaddiet mill-iskrutinju tal-Kumitat dwar ħatrit fil-ġudikatura li evalwa l-eġibilità u l-mertu tagħha qabel ma kien hemm approvazzjoni mill-Kabinet. Il-Kumitat huwa magħmul mill-Prim Imħallef, l-Avukat Ġenerali, l-Awditur Ġenerali, l-Ombudsman u l-President tal-Kamra tal-Avukati. Din ħatra li żiedet in-numru ta' nisa fil-ġudikatura li jista' tela l-20 li huwa 43% tal-membri kollha fil-ġudikatura. Fiċ-ċerimonja tal-ħatra l-Maġistrat Jana Mikallef Stafraċ esprimiet is-sodisfazzjon għal fiduċja li ntwerit fiha biex taqdi d-dmirijiet tagħha f'din il-kariga. Jiena Jana Mikallef Stafraċ solennement naħlef li nkun tassew fidila u leali lejn il-poplu Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħalli. Mikallef Stafraċ ilha tipprattika bħala avukat mill-1987. Okkupat karigi istituzzjonali taħt diversi amministrazzjonijiet fosthom bħala membru tal-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni. Servit ukoll bħala chairperson tal-Kummissjoni dwar il-Vjolenza Domestika, chairperson ta' Tribunal tal-Bizzar u chairperson ta' Tribunal Industrijali wkoll.